Innovazzjoni ġdida li għandha twassal għal kura aħjar għal dawk li jibatu b'kondizzjoni f'qalbhom. Molol ġodda l-qalb li għandhom isalvaw aktar persuni, hekk kif il-mart tal-qalb hija fost l-iktar raġunijiet li waslu biex bniedem imut. Il-molol ġodda jiswew bejn 500 u 800 euro u se jnaqsu l-problemi għal dawk li jkollhom kondizzjoni f'qalbhom. Dan hekk kif il-molol li jintużaw bħalissa mhumiex ideali u jista' jkollhom il-problemi tagħhom u għalhekk hemm lok li dawn jiġu mtejba. It-tobba se jkun jistgħu jqegħdu il-molol ġodda b'mod iktar faċli, b'riżultat li l-interventi jdumu inqas u jiswew inqas flus. Il-kirurgu Aron Qasa jitkellem dwar x'jista' jsir biex ikunu evitati komplikazzjonijiet fil-qalb. Importanti wkoll li tevita binge drinking, ġifieri dak il-units tal-alkohol flok toħodhom waqt il-ġimgħa, toħodhom kollha fil-weekend għax dak huwa nafu effett ħażin ħafna ukoll. L-iktar ħaġa importanti wieħed jista' jagħmel huwa wieħed jevita t-tipib. It-tipib mhux biss min ipejjeb u nnifsu, imma ukoll il-passive smoking. Id-diżinji innovattivi għal molol ġodda setgħu jkunu possibbli bl-għajnuna tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u Teknoloġija. Dan qed jitqies bħala proġett kbir ta' riċerka u iktar minn xaq ta' dawl għal dawk li jibatu mill-mart tal-qalb.